Investiment ta' 3 miljun euro mill-privat se jwassal għal bini ta' dar ġdida għal persuni b'diżabilità. Dar Santa Rosa mistennija titlesta sal-aħħar tas-sena. Din id-dar tagħmel parti minn sensiela ta' servizzi li Ħila Homes Limited toffri l-persuni b'diżabilità bilan li jintlaħqu l-valuri tas-saħħa, l-ugwaljanza, l-inklusività u d-dinjità. Il-kap eżekuttiv ta' Ħila Homes Limited qalet li lan ta' din id-dar huwa li toffri servizzi aktar speċjalizzati. Illum qed inħossu bżonn iktar minn qabel li nespandu servizzi tagħna u propju għalhekk bdejna proġett u qed ninvestu 3 miljun euro biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu iktar speċjalizzazzjoni f'dan is-settur u noffru iktar servizzi ħalli bekk inkunu nistgħu niffukaw kemm fuq l-adulti għalihom u kemm fuq it-tfal u l-adolescenti għalihom. Aħna looking forward li nkomplu naħdmu mal-Aġenzija Support kif għamilna dawn l-aħħar 4 snin diġà magħhom. Waqt żjara fuq l-an tax-xogħol ta' din id-dar il-ġdida, il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li l-ħidma konġunta bejn il-Gvern u l-privat f'dan is-settur toffri aktar serħan il-moħħ. Dan l-investiment ta' 3 miljuni li qed isir mill-privat huwa investiment partikolari ħafna u li l-Gvern qed ħares mod pożittiv lejh. Dan għaliex se jkun qed jiffoka li jispeċjalizza fuq il-ħtiġijiet ta' tfal kif ukoll adolescenti li għandhom diżabilitajiet differenti. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Xikluna qal li l-Aġenzija hija kommessa li tkompli tiżviluppa s-servizzi neċessarji biex ikomplu itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-persuni b'diżabilità. L-Aġenzija Support u permezz tanki tal-Gvern tara li tkompli tifrex il-ħidma tagħha ma' is-settur privat. Is-settur privat qed jagħti kontribut siewi f'dan il-qasam ta' diżabilità huwa importanti ħafna. Intant il-Ministru Giulia Farrugia Portelli żaret ukoll Casa Apa Bologna li fiha jgħixu 24 resident.